l'Honorevole John Mizzi. Mr. Speaker, illum dena Malta ħarġet qarrija fej qalet illi t-turbina msowija ta' waqt tasal hija wanki minna nifisa f'informazzjoni jom f'din il-press conference li press li ħarġet dena Malta hemm affarijiet huma inkwitanti wkoll. Waħda minnhom hija li għal dawn l-aħħar ġimgħat ħajtek il-gvern staħba wara dar każ ma delxu u tefa' l-ena Malta titfa' u tikkombatti b'argumenti banali. Illum intqal li t-turbina sowietu se tiġi, mela se jkollna turbina second hand deġa mhux ġdida, ħanibdew minn hemm. Imma l-inkwitanti l-oħra hija li l-istqarrija tgħid hekk u ħankompli eżatt. It will be taking over the Delamar extension only after the root cause of failure of this trainer has been identified and addressed to its satisfaction and the satisfactory completion of the performance testing. Xed jajt għonek. Għonek għet jajt il-li jisum makkinem mem xej problemi ta' xejn, hlif tal-istrainer. U dan huwa mu minnu xej, Mr. Speaker. Nistanejt il-li sallum, palissa mitfijin il-magni, il-magna numru 8 għada bil-problemi, għal-awla l-pissis kienu, għal-awla sindiħetz u għada ta' mill-ilma. U l-oħra u koll, emmuħra għada dubjuża u koll. L-istess, il-dam kondenser, Mr. Speaker, l-istess kellu l-problemi u għatem xie problemi u minn dakollu jisu ma jesisti xej. Hemm problema oħra u koll fil-derejter u koll, illi jisemmejt jena iktar qabel u li allura hija xi ħaġa illi għal-jom hija mixej. Hemm oħra problema wkoll fejn jkun hemm l-exhaust u li jiffiltrja t-tiġġis li tikkawża s-sistema li għad hemm problemi wkoll u dawn il-problemi għall-Enna Malta huma xejn huma normali. Semmi li jekkaw xi ħadd jien li jaqlawlu s-sindeħet tal-magna, jaqlawlu l-pistin tal-magna, tagħmel l-ilma, jidħol ilma fis-sindeħet u li din hija normali u xi ħaġa ġdida. U ti tipprova tbellaħħa lill-poplu Malti u għawċi kollu. U allura dawn huma affarijiet illi mhux aċċettabbli u tiġi għamil ta' ċara illi t-test ittieġeb da mill-bidu u xi ħadd indipendenti. U l-affarijiet tant kienu vvizzjati u li kunt jippruvaw jaħbuhom se nitnejġa' ngħid eżatt kif saru l-affarijiet. Fis-26 ta' Settembru il-Ministru mal-Lena Malta uftaħal li l-affarijiet huma sew kien hemm problemi żgħar u qal illi il-reliable test lest. Għal ukoll li f'ġimgħati oħra jiffirmaw, jiġifieri fl-10 ta' Ottubru kellhom isiru jiffirmaw biex Lena Malta tieħu l-estensjoni ġdida f'idea. Meta kienet titkellem fis-26 ta' Settembru fl-Lena Malta kien jaf li għandu dawk il-problemi kbar li jiena tkellim tuġibt il-provi li jeżistu fl-Lena Malta fl-estensjoni tal-power station ġdida. U fil-fatt il-gvern iktar tard ammettihom u qabel mi li veru kienu mhux kideb ġara. Meta jiena wasla l-10 ta' Ottubru u rajt li l-gvern baqgħaddej u ma tkellem xejn fuq il-problemi li hemm, edda se firma meta hemm dawn il-problemi. X'għamilt? Permezz tal-One News fi 11 ta' Ottubru ħareġ b'dan in-news li hemm dawn il-problemi fl-estensjoni tal-power station ta' Delemara. Minkejja li il-One News ħareġ l-informazzjoni, ħadd minnaħa tal-gvern jew mill-Lena Malta ma tkellem. Mbagħad, fit-16 Ottubru, meta rajt li ma tawx kasu se jposer biex jiffirmaw, ġejt dal-Parlament jien fis-16 Ottubru, kellimt f'aġġornament u spjegajt xi problemi hemm f'din l-estensjoni inkluż ukoll li saħ sara fit-turbina u poġġejt ir-ritratti biex nuri dawn l-affarijiet. U hemmhekk imbagħad il-gvern ammetta li hemm sara, ma baqa' jgħid l-affarijiet oħra m'huma xejn u allura dik biss hemm problema. Mbagħad fit-22 ta' Ottubru qasar tistqarrija ministerjali minn Ministru Tonio Fine hawnhekk. Fejn dan reġa' ebda jgħid jikkonferma dak li qed jien, restorat li hemm. Imma qal isma' m'hemm xejn ta' da ftit il-problem kollu solvut. Tantu hekk li qed mhux kollu solvut, illi dik il waqt li kienet titkellem, l-engine number 8 kellha problemi u kien qed tagħmel l-ilma. U xorta ma jsisti l-affarijiet huma sew. Imma ma jistax ikun. Mbagħad waqt programm fil-news fil-ħodu fuq il-One News fis-26 ta' Ottubru, batu reprezentant tal-Lena Malta,
jieġe doq l-istess diska li għaffet mumma xej, għapparti li t-kellem fuq l-SPS illi waqqa ħanejtek għazzofjet il-Primistru. Tiġi għax il-Primistru ma kroċ raġun, għax il-Primistru għal-mod għalli li s-jamnu teħb kollox il-BWSA. U reprezentant tal-Malta għalli għat naqqas bis bem xej, u mus jamlu għal kollox xa kittu t-tħol orti. Efri, dal mafet metmux, ma jtwemnux. Imma f'daqqa wahda u koll illi kif kien jidderċad illi l-Gvern se jaċċetta l-estensjoni kif inhi minn għal it-turbina mbagħad it-turbina tiġi rranġata għax l-inha Malta qalet isma' u hija minn frok 149, 7435 megawatt se tiġġenera imma ħadd taħdem. Mbagħad induna l-Gvern. Illi se jkollu responsabilità se taqa' fuqu, se taqa' wkoll politikalment għandha taqa' fuqu u anke wkoll individwali oħra li taħadu deċiżjoni taqa' fuqhom ukoll. U marru lura, u ma ċċettawiex l-affarijiet. Imma baqgħu jsostni u baqgħu jgħidu. Illi m'hemmx problemi. Ċifri m'hemmx problemi, issa ġibna t-turbina msowija. Daw l-aħħar ġimgħa nieqas il-magi kienu mitfin kollha għax baqgħu l-istess problema li kien hemm problemi, ta' forsi l-affarijiet huma kolossow u mhux veru kolossow. U issa qed jerġgħu d-disqarija. Illi l-reabil test sar u aċċettabbli. Ma jistax ikun. Din hija problema kbira. Qed jibqa' jwebbes rasu l-veni gvern responsabbli. U allura jiena x'għamilt, Mr. Speaker? Ovvjament illum tlabt l-Awditur Ġenerali jien biex l-Awditur Ġenerali jidħol immedjatament f'din kwistjoni ta' estensjoni tal-power station il għaliex ma jistax ikun hemm daw il-problemi kollha. U jiġu jgħidulek li dawn huma normali u mhuma xejn. X'ifri mhuma xejn. Ma jafux illi erba' tiegħek oħra. Jekk nieħdu responsabilità issa dawna, sebqajtuna daw il-problemi għax daw problemi illi jindikaw illi mhux solvuti sebqajtuna it-trabil. Iba, kif jista' jkun? Allora jiena neġantenni, kelli murant l-Awditur Ġenerali biex hu jidħol fil-każ ukoll. U nispera li l-Awditur Ġenerali immedjatament jidħol fl-affarijiet biex ra l-affarijiet. Mhux aċċettabbli illi min għamel l-specifications u ħad deċiżjoni u x'jagħżel illi mbagħad jara huma l-affarijiet li huma sowa, ċertifikhom wani huma sowa, hemm konflitt ta' interess. Dakken hemm konflitt ta' interess ukoll ċertu deċiżjoni trid tieħdu biex għamlu ċertu affarijiet biex użaw heavy fuel oil waffer bħal daw, għal dak li jkun. Seqatura biex il-kavalija li joħruħu għad deċiżjonijiet li jkun ħa qabel. Ebi, dan mhux aċċettabbli u neġa' nisħaq jien li għandu jkun hemm xi ħadd indipendenti li ċertifika li l-affarijiet huma sowa il-għaliex. Ma jistax ikun illi aħna nabbu lill-pajjiż b'dawn il-spejjeż kollha li se jkollu ħallas għalihom il-poplu Malti wawċi, iva jiena rrid illi l-affarijiet jaħdmu. Jien ma rridx iwaqqafhom, imma rridu jaħdmu xogħol mhux issa jaqogħdu jifqulna l-quddiem għax ikunu aċċettajnhom li tnefu responsabilità aħna u nħarsu aħna. Aħna rridu l-affarijiet kif suppost. Imma meta kont qed nara jien biżem l-oppożizzjoni illi naħa tal-gvern u naħa tal-Enem Malta minn responsabbli qed jaħbu kollox dawn il-problemi. U għad-dover tiri nġi t-kellem fl-interess tal-poplu. U għekka minna, u għalek illum jien fl-interess tal-poplu, mort erġajt. U dim l-Awditur Ġenerali biex iva biex dal-kas jidħol fih, għax ma tistax tiġi aċċettata. Illi għed jiġu d-dikjerati li hemm il-problemi dak li semmejt jien. Imma daw mhuma xejn. X'jifri mhuma xejn? Għaw xi ħadd jixtri magna ġdida. Illi tagħmilu l-ilma, jaqla l-pistim jaqla s-sindeħed. U jgħidu di miexej, u jaċċetta, minu dal-ibla, għax kieku jekku madini jaċċettabli. Mela allura il-kumpanija li jattamel dawn il-magni, tibda t-reklamom. Ħares, dawn il-magni, jamlu l-ilma, tal-lorom il-sender heads, tal-lorom il-pissin, għabet tibda tużom. Riklam sabiħda, xaħat jaċċetta, għax jekk jaċċetta, t-kur jekk jirbdi reklamawa, imma mux jekk jisiru mux veru, ma jisiru xekk l-affarijiet. Raġanejt, il-situazzjoni hija inkwetanti. Inkwetanti għax il-gvern qed iwebbes rasu u l-gvern qed iwebbes rasu. L-Enem Malta u jgħidilha x'tagħmel minn responsabbli politikalment. Qed iwebbes rasu biex minn għalih jaħaddem din il-power station ma lajh biex ta' parsi l-affarijiet issarranġaw meta hemm il-problemi. Le, jekk qed ikun trasparenti, iħalli minn indipendenti jidħol jara l-affarijiet biex dawk l-affarijiet li huma difettużi. M'għandhomx jibqgħu difettużi. Orajt m'għandhom jinbidlu mhux bispejjeż tagħna, bispejjeż ta' min huwa responsabbli. U għalhekk qed nitkellem jien u xejn iktar. Din hija r-realtà. U nispera li l-Awditur Ġenerali billi aktar fis possibbli jidħol fil-każ għaliex fl-Enem Malta hemm ħafna każi ivvizzjati. U jiena semmejt każi oħra qabel, ma mhux għandi tħol fihom illum li anke llum meta mortant l-awditur.
tajtu l-informazzjoni fuq każ speċifiku li nsemmi hawnhekk li kien abbużiv. Ma dak issa qudiem nitkellmu, Mr. Speaker. Nispera il-responsabbli jħol passi ħalli affarijiet isiru kif għandhom isiru fl-interess ta' pajjiżna, Mr. Speaker.